Fejqedin fil-traġitt tagħna vis-a-vis l-ippjanar, speċa salvabli l-affari? Iva, salvabli, għal-ħares le. Ġifieri jiena u NGOs oħra bħali u attivisti oħra bħali jaħdmu għaliex jisperaw li jisalvaw b'xi ħaġa, ġifieri kieku naqtaw qalbna. Naqbatu nitlaq u mmur. Imma hemm ċertu postijiet li meta tħares lejhom tajt. Ma naħsibx għandi għalfejn ngħidha jien, naħseb hemm nies li jafu mela jgħidlek araw kif sar innaf, għawda xi xlendi. Xlendi għadu li xlendi li kien illi ġab it-turisti u barranin joħolqu ristoranti. Jgħidu li ma għandhom dritt jibnu, iva rajt jibnu. Rajt, issa kinti fi żmien għawdex kien jiġbed turist ta' ċertu saħħa finanzjarja li jagħmlu jirtiraw għawdex u għawdex inbidlet anke kulturalment ħabba daw in-nies. Dawn mhux jerġgħu jiġu. U jitilqu fil-fatt qegħdin. Ġifieri inti tiddeċiedi bħala pajjiż, ma tkun onest, mhux għax it-tali għallek ma jien għandi dritt nibni u telliflix id-dritt li nibni. Ma neħdu pereżempju xlendi Marsal Forn, ċertu ħawi ta' San Pawl il-Baħar biex ta' biex se nagħmlu bihom daw, għax l-istat estetiku tagħhom huwa tal-biża'. Huwa tal-biża'. Qasnaf ngħidlek, faċli ngħidlek għan nibdew inwaqqgħu, imma l-ewwel ħaġa naħseb jien tħallix postijiet oħra jispiċċaw bl-istess mod. Almenu dik. Qabel ma nibdew ir-riabilitazzjoni għall-inqas. Itfagarza fuq il-ferita. Tajtara, dik issa paċenzja ma nista' nagħmel xejn, imma forsi nistgħu nagħmlu fil-futur, imma l-ewwel nikkontrollaw is-sitwazzjoni li għandna. Biex ma tirġax tiġri x'imkien ieħor. U hemm postijiet fejn għax inti semmejt il-viżjoni soċjali, hemm postijiet rajna fil-gazzetti raħaw San Pawl il-Baħar ta' gangs pereżempju. Daw kollha joħolqu, ġifieri l-ambjent joħloq sistemi soċjali. Sistemi soċjali joħloq l-ambjent, imma l-ambjent joħloq sistemi soċjali. Ġifieri il-krua toħloq problemi anki soċjali. L-aħħar darba kienu Antoine Zammit u bdejna nitħattu naqqa fuq l-impatt li l-estetika għandha fuq il-psike tal-bniedem u kif meta inti tidra fil-krua il-moħħok jibda jirraġuna b'tali mod li jibda jara d-dinja kerax fil-fatt inti f'dawk il-konfini tgħix u konsegwentament l-imġiba tiegħek tkun waħda li mhijiex pożittiva. Mela tlaqna?